L-ambjent tagħna għandu bżonn aktar protezzjoni. Mill-ewwel ta' Jannar il-MEPA mhux se tilqa' aktar tal-bied biex tirroga l-arizza bini illegali fuq DZs, żoni protetti li nbnew wara Mejju 2008 u fuq proprjetà skedata. L-awtorità se tintroduċi wkoll multi li jistgħu jitilgħu sa 50 euro għal kull ġurnata fuq żviluppi illegali ġodda u penali aktar ħoroġ li jistgħu jitilgħu sa 50,000 euro. Ċemplinna fuq 2290-2009 jew żur is-sit tagħna fuq www.mepa.org.mt. Flimkien nipproteġu l-ambjent tagħna.